Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fit-8:30 dejjem fuq One. Huma mijiet dawk li wrew interess li jsiru jafu aktar dwar kif jista' jkollhom karriera fil-qasam tal-films f'pajjiżna wara kampanja li saret propju biex tiġbed kemm jista' jkun nies lejn din l-industrija. Il-kampanja li ilha għaddejja bosta ġimgħat għamlitha l-Kummissjoni Maltija tal-Films. Dan huwa qasam li jiġġenera impjiegi f'diversi setturi, fost oħrajn hemm opportunitajiet għall-accountants, persuni tekniċi, camera persons, uffiċjali tas-sigurtà, mastrudaxxi, skulturi, artisti tal-irtok, ħajjata, stilisti tax-xahar, nies responsabbli mill-iskripts u anke pitturi. Kienu mijiet dawk li applikaw biex jingħataw taħriġ f'dan is-settur. Wara li s-sejħa ntemmet fl-aħħar ta' frar, issa l-Kummissjoni qed torganizza sessjoni ta' informazzjoni għal dawk kollha li sottomettew isimhom. Din is-sessjoni se ssir nhar l-erba' f'Lukanda f'San Ġiljan fis-6:30 ta' filgħaxija. Waqt din il-laqgħa dawk kollha li applikaw li se jkunu jistgħu jistaqsu domandi lill-Kummissarju tal-Films Johan Grech. Is-sena li għaddiet l-industrija tal-films f'Malta ħalliet 85 miljun euro fl-ekonomija Maltija, l-akbar effett ekonomiku f'dawn l-aħħar 10 snin. L-2022 rat 24 produzzjoni nħadmu f'pajjiżna u aktar minn 900 Malti u 1000 barrani ħadmu f'dan il-qasam.